Anzjan ta' 66 sena mill-Belt Valletta jinsab fil-periklu tal-mewt wara li inqaleb minn fuq is-Siġġu Tar-Roti u sofra xi ġrieħi. L-inċident seħħ il-ħadd filgħaxija l-ħabta tal-10:15 fit-triq Sant'Andrija f'San Ġiljan. Il-Pulizija tad-distrett marru fuq il-post u sabu li raġel mindut fl-art fejn kien qed jingħata l-assistenza minn xi persuni oħra. Fuq il-post isejħet ambulanza li ħadet lir-raġel l-isptar Mater Dei għall-kura fejn ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi serji u jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa li ħatre diversi esperti biex jassistuha fl-inkjesta li appuntat. Uffiċjal tal-Pulizija li għandu 26 sena u joqgħod in-naxxar weġġa' gravi meta kien involut f'inċident tat-traffiku li seħħ it-tnejn f'nofsinhar fi triq l-Imdina f'Ħall-Qormi. L-inċident seħħ meta vettura ta' tip Toyota Yaris misjuqa minn raġel ta' 45 sena minn Santa Venera kellha impatt ma' mutur ta' taqsima tat-traffiku tal-Pulizija li dak il-ħin kienet jiġi misjuq minn kuntistabbli stazzjonat fl-imsemmija taqsima. Ambulanza li marret fuq il-post ħadet lil Pulizija l-isptar Mater Dei għall-kura fejn ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar iż-żewġ inċidenti għadhom għaddejjin.